Nhar l-erba' 25 ta' Settembru il-bibien tal-iskejjel se jiftħu għal sena skolastika ġdida biex jilqgħu kważi 35,000 tifel u tifla fuq il-bankijiet tal-iskola. Dan kif 29,086 student u studenta se jkunu mifruxa mill-ewwel sena tal-primarja sa 11-il sena tas-sekondarja. 5,911 il-student fil-livell ta' kindergarten jibdew is-sena skolastika tagħhom fl-ewwel ta' Ottubru. Bekk ikunu b'kollox se jkunu daħlu total ta' 34,997 student u studenta fl-iskejjel tal-istat. Sa dan it-tant nhar it-tnejn 23 ta' Settembru se jkunu qed jitlu fuq il-post tax-xogħol tagħhom 8,237 edukatur fl-iskejjel tal-istat. Fil-fatt din is-sena skolastika ġdida se tibda wara sajf sieħ ta' preparamenti li jvarjaw minn dawk amministrattivi u akkademiċi sa' proġetti infrastrutturali u diġitali. Dan kif ġew impjegati 235 professjonist ġdid fosthom edukaturi u ġew imġedda 544 kuntratt ta' professjonisti oħrajn. Matul din is-sena skolastika se jkun hemm 3,449 rotta ta' trasport b'xejn tal-iskejjel li aktar minn 900 minnhom huma għal studenti tal-iskejjel tal-istat. Total ta' 33,761 student u studenta mill-livell ta' kindergarten sa' sekondarja se jgawdu minn dan is-servizz. Matul is-sajf tlestew 3 proġetti maġġuri ta' infrastruttura edukattiva mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada b'investiment ta' 64 miljun euro. Fil-waqt li hemm 18 il-proġett ieħor ta' rinnovazzjoni ta' postijiet ta' rikreazzjoni fl-iskejjel u fi child care centers li se jkompli għaddej xogħol fuqhom b'investiment tal fuq minn 500,000 euro. Fis-stqarrija l-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima spjega li kien hemm eżerċizzju kbir biex ikun żgurat li klassijiet fis-snin kollha tal-iskejjel tal-istat ikollhom l-edukatur tagħhom fis-suġġetti kollha, filwaqt li xogħol massiv ieħor kien jikkonċentra fuq l-ambjent edukattiv li fih se jqattaw ix-xhur li ġejjin l-edukaturi u l-istudenti.